Karfina mulea lishtlifna Idawletihek bil-faraj tal-qlub Hennalina ufis ekisna Mil-sarat li ġarrabna fi-ġnub Nasi xomulej fuq li modi Salħtiħa tawlilek dajfin Una għafna dibajja taruna Sabiex neħxu għal-dejjem safin Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ħal-passjoni għalina, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-Aqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu ma'kom il-koll. Ħuti, meddejna rġlejna għal żmien differenti fis-sena liturġika tal-Knisja, żmien ir-Randan. Ejjew niddisponu rwieħna għal dan iż-żmien għaddejs u med kull darba li nisimgħu iċ-ċaqliqa għal xi att għaddejs ejjew nikkooperaw u nissieħbu miegħu. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru min naħa tiegħi se noffri qudies ar-Ruħ Margherita Buttigieg. Nitolbu, għatina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes, it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bil-fieq. ċartu qalbkom u mhux ilbieskom u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom. Għaxu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tieba u jisobieħ għal-ħażen. Min jaf jerġax jibdielu u jisobieħ u jħalli barka warajh. Offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba f'Sion, ordnaw sawma, seħħu l-qamqazza, iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu x-xjuħ, iġbru t-tfal u t-trabi tal-ħalib. ħajjoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-altar ħajibku il-qassisin għaddejja tal-mulej u ħajjgħidu ħen għal-poplu tiegħek mulej u la tħallix il-wirt tiegħek jaqażżeb lieh u jiġi fil-sien il-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħhom u l-mulej ġietu wera għall-art tiegħu, għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. O Alla, ħenna lina għaġnibna. O Alla, ħenna lina għaġnibna. Ikollok ħnina minni, o Alla, fit-tjubitek, fil-gopor ta' ħnina tiegħek ħassaħtijieti. Aħsinni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni
mid-dnub tiegħi. O Alla, ħenna lina għax nibna. Għax jien nara foħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi, kontri biss jiena dnibt u dak li ħażin f'għajnejk għamilt. O Alla, ħenna lina għax nibna. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. O Alla, ħenna lina għax nibna. Rod l-lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spiritu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja, Sidi, u f'ommi xandar it-tifħir tiegħek. O Alla, ħenna lina għaliex nibna. It-tieni qari. Ħallu lill-Alla jħabbibkom miegħu araw issa hu żmien it-tajjeb. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin, ħuti. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu, palli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fġieħ Kristu, ħallu lill-Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina, sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela inħeġġukom biex ma tirċivux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, fi jum is-salvazzjoni jentek. Araw, issa hu żmien it-tajjeb, araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Illum la tbebsux qalbkom, iżda simgħu leħen il-mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: qisu li l-għemil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand Missierkom li hu fis-smewwiet. Mela, meta tagħmel karità tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġb ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta tagħmel karità jgħidlek ix-xellugija m'għandekx tkun taf x'inhi tagħmel il-lemminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiġb ieħor għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wifqa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bib warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta ssumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiġb ieħor għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma
sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta tkun sajjem idlek xarek u aħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Mena bil-għajnuna tal-Alla. Il-Knisja, għax aħna l-Knisja, bdejna żmien differenti tas-sena liturġika tagħha. S'issa għaddew 3 taqsimiet, ħanfakkarhomkom. Żmien l-Avvent, żmien il-Miliet. Bejn il-Miliet u llum ngħidu li żmien matul is-sena, issa bdejna żmien ir-Randan. U jibqa' sejjer sa Sibt il-Għid bil-lejl, il-liturġija tal-Għid. Dan huwa kollu żmien ir-Randan. Diġà l-kulur, sinjal estern, juri differenza mill-bieraħ, miż-żmien ta' matul is-sena. Kelma oħra li ma nużawha qatt matul żmien ir-Randan, tafu x'inha jgħidu Elisa, x'qedna qabel il-Vanġelu. L-Alleluja. Daqshekk. Għadik kelma ta' ferħ, kelma lodija. Issa glorja u tifħil lilek Kristu. Ma ngħidulix iktar. Ara kemm hemm. Imma hemm l-aqwa sinjal, anzi l-aqwa sinjal huwa l-kelma ta' Alla li matul dan iż-żmien il-Knisja tagħżel siltiet mill-Antik Testament u l-Ġdid Testament kollha jduru, kollha jistiednu, kollha jqanqluna sabiex nersqu, nimxu, nindmu, insumu matul dan iż-żmien partikulari speċjali. U illum, propju illum, biss matul is-sena kollha biss, illum biss. Il-Knisja tagħmel tuża s-simboliżmu jiġifieri sinjal tal-irmiet. Illum l-ewwel ġurnata tar-Randan imqaddes. Għalhekk smajna l-ewwel lezzjoni tal-profeta Ġoel u jagħmel stedina kbira ta' kieku tafu kemm sabiħa din il-lezzjoni. Ara kif jibda, jistieden, dakinhar ma kellux il-loudspeakers, ma doqqu it-tromba, ordnaw, kmand ta' ordnaw sawma, isemmaw il-verbi, mena doqqu, ordnaw, sejħu, għajtu, laqa qaddisa. Iġbru, isemmaw nkun mażbieħ, iġbru il-poplu, azzu, qaddes, azzu il-ġema li tinġabar qudiemkom. Għajtu ix-xjuħ, iġbru it-tfal u it-trabi tal-ħalib. Ara daqsxejn x'inhu jgħid il-profeta Ġoel ta' mu jħalli ħadd barra. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kamra tagħha. U x'tagħmlu? U għejdu. Ħen għalina mulej. Kemm hija sabiħa. Xi kliem qawwi ta' stedina biex nersqu iktar, biex nindmu, biex nissaffew, biex niftakru.
f'dan iż-żmien hekk għaddiet tar-Randan imqaddis. U tistaġeb, nixtieqkom nafx naħseb tkun trasmessa. Ibda mill-Papa, ħadd mhu esklus. Ibda minn Franġisku, sal-inqas tifel tar-raġuni huwa imsejjaħ għal din il-laqa, imsejjaħ biex jersaq b'imħabba u devozzjoni u fidej għas-simbolizmu, għas-sinjal tal-irmiet li sejrin namlu. Kemm hija sabiħa, kemm hija ħajja, kemm hija qaddisa il-liturġija tagħna kieku ngħixuha. Imbagħad Ġesu isemmilna t-tliet pilastri importanti. It-talb, is-sawm u l-karità. Ġesu ma jgħidilniex tagħmluhomx, anzi, għamluhom. Imma t-tagħlima ta' Ġesu, it-tagħlima ta' Ġesu hija dejn. Dik li San George preka kien tant jinsisti dwarha. Għamilha b'intenzjoni qaddisa, b'intenzjoni retta. U kull darba Ġesu jinsisti jgħidlek tikkonfondix. Hemm missierek jara l-qalb tiegħek, l-intern tiegħek, jara l-moħħbi u jrodlok hu. Irodlok hu għax titlob, irodlok hu għax tagħmel karità, irodlok hu għax issu. U allura dan il-kliem ħut il-eżies għandu jkun ta' inċentiv, għandu jkun ta' qawwa għalina biex ma nintelqux. Jekk illum jgħidilna s-salm tisimgħu leħnu, imxi wara s-sejħa tal-leħen li jagħmillek Ġesu. Issa smajna t-tieni lezzjoni San Pawl lil Korintin. Issa iż-żmien it-tajjeb. Illum huwa l-jum tas-salvazzjoni. Mena approfitta minnu. Ersaq lejh u dak li jara fil-moħħbi irodlok hu. Issa ħut il-eżies b'sens ta' jindima ta' umiljazzjoni kbira nersqu bid-devozzjoni ħalli nirċievu fuq ir-ras minn tagħna kollha kemm aħna, anki jien se jagħmel l-irmiet il-qasis liehom nersqu għal din iċ-ċelebrazzjoni hekk qaddisa li bija nibdew dan iż-żmien qaddis tar-Randan. Ġesu tiegħi rasek l-għażiża min jigżlek dak ix-xew kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħafer u ħel.
fahidu fuq ħaddejk kienu l-ħafna tnubi tiegħek Ġesu twajjeb ħaferu ħen Ġesu tiegħi ġismek imqaddes jien blaħnina ħarsik kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħaferu ħen Ġesu tiegħi min mara bilek sali parax fuq spallek kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħaferu ħen Ġesu tiegħi idejk minni fed b'dawk l-imsiemer tal-ħaddiem kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħaferu ħen Henna lina mulej, henna lina Henna lina mulej, henna lina Lejk mulej nollu qlub da jismana għaliex fiki tamajna finniket Henna lina mulej, henna lina Sobenin midnubiet tal-imoddi Nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara Henna lina mulej, henna lina Nadda f'lubna mit-teba tal-ħtija U saħana bil-faraġ tal-ħnina Henna lina mulej, henna lina Umu bil-wieqfa, ħuti jeżżis, Alla ma jriċ il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. B'qalbna nidma ngħidulu, mulej, għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex il-poplu nisrani jgħix l-impenn tar-Randan
billi jagħti widen bil-fidi għall-kelma tiegħek nitolbu. Mulej għatini spirtu biex il-bnedmin kollha jilqgħu l-istedina ħajamlu ħbieb miegħek u bejnietom għax issa huwa żmien tas-salvazzjoni nitolbu. Biex dawk li birdu fil-fidi u jgħixu l-impenn nisrani b'mod superfiċjali jerġgħu lura lejk b'qalb ġdida nitolbu. Nitolbu għall-erwieħ u għal dawk li huma qegħdin ibatu biex il-mulej jagħtihom il-għena u l-mistrieħ. Nitolbu mulej għatina ejjew minn qalbna inresqulu talba waħda l-Ġesu. Fiduċjużi li jismana. U Alla missierna int għani fil-ħnina, ilqa dan it-talb tagħna bi Kristu Sidna. Jien ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissilet imma inti tħobni u għalija int mit. Taħti salib nistabis jien nistħar tiegħek jien kolni kemm jien. Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien. Metar koptejja nħares lejk o Ġesu Milma kem jien ċkejken mingħajr saħħa xejn. X'nista' nofrilek u din ħajti mulej tiegħek jien kolni kemm jien. Ħudni bidejja nitħolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. B'solennità kbira mulej sejrin nofrulek is-sakrifiċċju fil-bidu tar-randan. Nitolbuk li b'għemil ta' jindima u mħabba inrażnu fina il-ġibdiet ħżiena u nitnatfu minn dnubietna ħalli nitħejjew kif jixraq biex niċċerebraw il-passjoni ta' Kristu li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-tgħakkis ta' ġisimna int trażżam fina id-drawwiet ħżiena. Terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina d-drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Biex infaħru l-kobor tiegħek l-anġli,
iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet u s-serafini mal-qawwiet tas-sema, flimkien ma tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs. Radlek il-ħajr, qasam tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat dil-ħajr tali dixxipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu bil-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi. U Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj. Għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-qadija tiegħek Margarita Buttigieg, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibn. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem
natikom is-slem tiegħi. La tħaresx lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja u tagħna. Ħenjin aħna dalodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf Mulej. Inġisim. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħanin. B'soba kbira b'qalbi minnik għal dnubieti wisħefni. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha mħabba, baħar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar fisbal kiku ma konċ tiegħi tissi. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissil fruħa, flok tjubietek jinġarrab. Henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammaħartek, qalb wiskif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi, f'qalbek bozza ta' ħabib. Henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid,
iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nitolbu. Għamel mulej li jis-sagrament li jirċivejna ikun ta' għajnuna għalina biex is-sawm tagħna ikun jogħġbok u jiswilna għalfej għanta ruħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Inselmu l-Madonna, slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, il-ġurnata tajba l-kulħadd. Madonna taħadbu qalb ħelwa ta' Marija jitlob lil Ġesu għalina nitolbu kolna mikkija